Is-sena d-dieħla l-maġġoranza tal-vetturi li jagħmlu parti mill-flottot entitajiet tal-Gvern ser jibdew jinbidlu b'mod gradwali għal oħrajn elettriċi. Dan kien żvelat mis-Segretarju Permanenti Ewlieni Tony Sultana f'intervista ma' dan l-istazzjon. Fil-fatt, il-pjantana huwa sena d-dieħla noħorġu tender minn fondi Ewropej fejn parti sostanzjali mill-flotta tal-Gvern, dak li ħana nsejħulhom il-pool cars, jinbidlu wkoll f'karozzi elettriċi. Bekk il-Gvern ikun proattiv fil-waqt li jmexxi bl-eżempju fil-qalba l-karozzi elettriċi li għall-kuntrarju ta' karozzi li jaħdmu bil-petrol jew bid-diesel ma jagħmlux ħsara lill-ambjent meta jkunu qed jinstawqu. Is-Segretarju Permanenti Ewlieni spjega wkoll li t-tibdil li qed isir fix-xiri ta' vetturi għal dawk li jmexxu l-entitajiet pubbliċi. Hawnhekk il-karozzi ġodda li qegħdin jinxtraw qed ikunu elettriċi fil-waqt li meta oħrajn esistenti jkunu skedati biex jinbidlu dawn ukoll ma jkunux jaħdmu bil-magni li jniġsu. Ta' kif isser illi il-karozzi ġodda kollha tal-head chips jibdew jinbidlu mill-karozza tradizzjonali għal karozzi elettriċi. U mbagħad ikun fadal il-karozzi dawk li huma diġà għand il-head chips preżenti. Ovvjament dawk nista' jinqelbu kollha f'daqqa, imma meta jasal iż-żmien li dik il-karozza jgħaddilha żmien u tinbidel l-istess ħaġa, tinbidel f'karozza elettrika. L-impenn tal-Gvern favur il-qalba l-vetturi li jniġsu inqas tidher ċara wkoll fil-politika tiegħu. Dan fost oħrajn f'ħemel ta' miżuri li jinċentivaw dan u li uħud kienu mġedda mill-ġdid fil-budget tas-sena d-dieħla. Dawn jinkludu l-inċentiv għal xiri ta' vetturi elettriċi ġodda fejn permezz ta' din l-iskema dawk li se jixtru vettura elettrika se jkunu qed jirċievu għotja ta' 11,000 euro u jekk jabbina din l-iskema ma' l-iskema tal-iskrappjar ta' vetturi użati l-għotja titla' għal 12,000 euro. L-iskema tal-iskrappjar ta' vetturi antiki li jniġsu f'għawdex se terġa' tiġġedded u l-għotja se tibqa' ta' 2,000 euro. Apparti minn hekk bħalissa għadej xogħol biex isiru 1200 punti ieħor tal-iċċarġjar għal karozzi elettriċi sas-sena 2024. Dawn jiżdiedu ma' 340 charging pillar li diġà hemm. Fl-istess waqt li l-kumpaniji privati u n-negozji se jibqgħu jibbenefikaw minn self bla interessi sabiex jikkumplementaw l-investiment li jagħmlu f'vetturi elettriċi u charging stations.